Komunitajiet b'saħħithom jitwildu minn politika li temmen fin-nies fit-tqassim ġust, politika li tagħti spazju lil komunitajiet li waslu leħnhom. Sostni dan ir-rapporter tal-Assembleja Reġjonali tat-tielet Reġjun Lara Marija Ġus meta waqt il-Kunsill Ġenerali tal-Ħadd li għadda spjegat kif ġiet diskussa l-mozzjoni komunitajiet b'saħħithom b'enfasi ċara fuq il-prinċipju li l-iżvilupp għandu jisservi lin-nies u jibni il-komunitajiet. Matul l-Assembleja ta' tielet Reġjun ġew diskussi ideat relatati mal-ħidma politika u l-kampanja b'enfasi fuq koordinazzjoni bejn il-livelli kollha tal-partit u ħidma li tibni fuq il-preżenza fil-komunitajiet u fuq inizjattivi konkreti li jsaħħu l-ambjent lokali u l-kwalità tal-ħajja. Ġus saħqet illi l-elettorat mhux biss irid kritika, iżda soluzzjonijiet konkreti u viżjoni ċara ta' kif il-ħajja fil-komunitajiet tista' titjieb b'mod tanġibbli permezz ta' politika awtentika u tanġibbli illi tibqa' viċin in-nies. Hija insistiet dwar l-importanza li jitwassal messaġġ pożittiv. Partit Nazzjonalista li ħares il-qudiem b'mod sostenibbli pajjiż imsejjes fuq pedamenti ta' soċjetà soda li jkomplu jsaħħu il-komunitajiet tagħna. Lara Marija Ġus spjegat li tul l-Assembleja ġie enfasizzat li l-iżvilupp ekonomiku, urban u infrastrutturali għandu jkun imfassal b'mod li jirrispetta l-karattru tal-lokalitajiet iżomm bilanċ bejn il-bżonnijiet tal-lum u drittijiet tal-ġenerazzjonijiet futuri u jissaħħaħ is-sens ta' appartenenza, sigurtà u solidarjetà fil-komunitajiet. L-Assembleja saħet li l-politika trid tkun aktar sensittiva għar-realtà tal-ħajja ta' kuljum u għal pressjonijiet li qed jaffaċċjaw in-nies fejn jgħixu. Ġiet enfasizzata wkoll l-importanza tal-prinċipju tas-sussidjarjetà fejn id-deċiżjonijiet jittieħdu kemm jista' jkun qrib in-nies. L-Assembleja sostniet illi l-Kunsilli Lokali għandhom ikunu msaħħa b'aktar responsabilitajiet u riżorsi sabiex is-servizzi u l-ġestjoni lokali jirriflettu aħjar il-ħtiġijiet reali tal-komunitajiet. Punt importanti fid-diskussjoni kien l-integrazzjoni fil-komunità b'mod partikolari ta' residenti barranin illi diġà huma parti mill-ħajja lokali permezz tal-iskejjel, is-servizzi u l-istrutturi komunitarji. Ġie rikonoxxut ukoll illi dawn il-komunitajiet jekk jiġu integrati b'mod serju u rispettiv jistgħu jikkontribwixxu b'mod pożittiv għal ħajja soċjali u ċivika. Ġus temmet tgħid li dan jitlob partit maqut, organizzat u determinat illi jaħdem flimkien b'viżjoni pożittiva u proposti konkreti sabiex il-mument politiku illi qed jgħix il-partit isir ukoll mument ta' tama u progress għal pajjiż kollu.